Mhix faċli wieħed jinduna li għandu problemi ta' saħħa mentali. Daqstant ieħor mhix faċli l-persuna tagħżel li tfittex l-għajnuna. Bħalissa f'pajjiżna huma 13,000 persuna li qed tieħu xi tip ta' kura marbuta ma' saħħa mentali, kura li qed tingħata l-isptar jew f'każi oħra fuq livell ta' outreach. Il-Kummissarju għas-Saħħa Mentali John Kakija għall-ispektru f'dan il-qasam huwa pjuttost wiesa'. Meta nitkellmu dwar is-saħħa mentali f'Malta, irridu nitkellmu dwar firxa ta' problemi ta' saħħa mentali bdew minn ansjetà u depressjoni u jaslu f'mart serju bħal-mija l-iskizofrenija. F'dak l-ispektrum kollu ta' sitwazzjonijiet għandek huwa kalkulat li kwart il-popolazzjoni xi darba jew oħra f'ħajjitha se ssofri minn kriżi jew problema ta' saħħa mentali. Fl-2015 kien hemm madwar 2000 persuna li kellhom bżonn jidħlu l-isptar minħabba problemi serji ta' saħħa mentali. Kien hemm madwar 400 pazjent li daħlu l-isptar kontra l-volontà tagħhom. Fil-jum id-dedikat lis-saħħa mentali John Kakija stqar li għalkemm is-sena li għaddiet l-ammont kien wieħed pjuttost kbir, l-aktar fejn għandu x'jaqsam ma' każi serji ta' saħħa mentali, hemm oħrajn li ma nafux bihom u għalhekk hemm bżonn tiktar kuxjenza dwar dan il-qasam. Serji ħafna magħhom hemm eluf ta' Maltin uħud minnhom li jfittxu l-għajnuna u sfortunatament numru kbir ta' nies li ma jfittxux l-għajnuna u dak in-numru qed jikber dejjem biż-żmien u nixtiequ li nibdew nattakkaw dak in-numru bħala kwestjoni ta' policy biex naraw illi dak in-numru ta' nies li ma jattendux għall-kura jibdew jagħmlu l-kuraġġ jattendu għall-kura. Fl-okkażjoni ta' dan il-jum żaret l-isptar Monte Carmeli Mart il-Prim Ministru Chairperson tal-Fondazzjoni Marigold Michel Muscat jabatet messaġġ qawwi kontra l-istigma minn fuq il-mart ment volontà tagħhom. Iktar sforz u l-iktar challenge u biex kemm jista' jkun il-mart mentali nibdew inqisuh bħal kwalunkwe mart ieħor. Ħafna nies jekk ikollok kanċer, jekk ikollok attakk tal-qalb, jekk ikollok xi ħaġa tal-ortopedija, kollox jiġi aċċettat u issib ħafna simpatija. Meta inti tkun milquta minn mart mentali, ħafna drabi n-nies la jkunu jridu jammettu, la jkunu jridu juru, u ħafna drabi wkoll meta jiġu rekoverati l-isptar hemm ħafna stigma li jiddejqu anke jaqsmu il-problema tagħhom. U aħna llum il-ġurnata qegħdin fl-2016 ma jistax ikun li nibqgħu għaddejjin b'din l-istigma.